tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Inselmulkom u nilqawkom għal-episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija, il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Illum se nixħtu ħarsitna fuq l-etimoloġija ta' espressjoni u kelma li huma marbutin mat-tema tan-nies. Infatti, fl-ewwel parti tal-programm, Giusy Gatt se jkellimna fuq l-espressjoni ħarġu n-nies biħġarhom, waqt li fit-tieni parti tal-programm, Arnold Cassola se jkellimna fuq il-kelma ġnus. In-nies ilhom jeżistu fuq wiċċ id-dinja għal miljuni ta' snin. U l-istorja turina li r-razza umana evolvit sew il-fattizzi tal-wiċċ, l-użanzi u d-drawwiet, il-mod ta' kif naħsbuha, kollha huma xhieda ta' kemm inbdilna matul is-snin. F'ħajjitna mdawrin minn nies differenti. Issib nies tal-ibliet jew tal-irħula skont iż-żona fejn ikunu joqogħdu. Imbagħad hemm nies li tarafhom mill-mod ta' kif iġibu ruhom fis-soċjetà. Ngħidu aħna in-nies tal-klassi l-għolja, il-medja jew il-baxxa. Minħabba dawn il-livelli mhux ta' bxejn li jinħolqu tikketti fis-soċjetà bħal pereżempju in-nies tal-flus jew inkella in-nies tat-triq, in-nies komuni jew in-nies tas-swieq. Hemm ukoll in-nies tal-isem li din iġġor żewġ tifsiriet jew għax ikunu nies popolari li jagħmlu isem matul is-snin. Jew inkella nies li jekk tasarhom ma tieħu xejn minn għandhom għax kull ma jkollhom ikun l-isem u l-fama u mhux il-kwalità f'dak li jagħmlu. Insib interessanti wkoll il-kelma niesna li nużawha meta rridu nirreferu għall-antenati tagħna, jiġifieri għal ommijietna jew missirijietna. Il-lingwa għanietna wkoll batta espressjonijiet marbutin man-nies u għax soċjetà ħajja hija magħmula minn persuni differenti, l-espressjonijiet fil-sienna mhumiex nieqsa. Tipikament, dawn l-espressjonijiet marbutin mal-kelma nies iħadnu t-tifsira ta' persuna. Ħanaqsam magħkom xi wħud minnhom. Jekk tmur tixtri u l-ħanut ikun mimli, ngħidu li jkun mifquh nies jew li għandu n-nies. L-idea tal-ħafna tkompli tidher meta ngħidu li kien hemm xeba nies jew kien hemm folla nies. Fl-espressjonijiet li ngħidu marbutin mal-kelma nies, norbtu wkoll l-imġieba tal-karattri. Pereżempju, jekk xi ħadd ikun minn tagħna, ngħidu li fih mit-nies. Jew jekk ikun soċjevoli, ikun jaf imur man-nies. Waqt li jekk il-manjeriżmi tiegħu jkunu eżemplari, mela sinjal li jkun ġab ruħu bħan-nies, kiel bħan-nies, jew tkellem bħan-nies. Imxu issa nisimgħu l-ewwel rokna tal-programm u naraw x'għandu x'jgħidilna Giusy Gatt fuq l-espressjoni ħarġu n-nies biħġarhom. Sajfija daqet moda L-isim Malti u mimli b'espressjonijiet li jinkludu xi parti tal-ġisem. Ngħidu aħna meta inti tkun mistieden għand xi ħadd tal-ikel, l-aħjar li ma tmurx bidek fidek, xek sabiħa bidek fidek, ikollok xi ħaġa fidek, imqarx fiex tkun imbit pereżempju. Jew inkella jekk tagħmilha ma' kumpanija ħażina li ma jkollhomx il-ġid tiegħek f'moħħhom. Qabli iżarmawk minn ġidek kollu jġibuk id waħda wara u l-oħra quddiem. Ili ma nisma' ħadik espressjoni ma sabiħa, jġibuk bid waħda wara u l-oħra quddiem, jġibuk fix-xejn jiġifieri. Fit-tfuliti anki t-tfal kienu jafu l-Malti sew, ngħidu aħna kulħadd kien jaf li tanna ġejja minn kelma on. Sewa tiddendilha ma' on għat-tfajla, pereżempju. Jew inkella ħdan il-bambin jilqa' kulħadd fi ħdanu, pereżempju. Sewa kont taf xi ġifieri u taf allura illi tħaddan tagħmel hekk u kont taf x'inhu ħodon fjuri, ħodon wart, pereżempju, jew ħodon silla, jew ħodon ħaxix għal-fnik. Imma konna nafuhom daw il-kliem. Issa kelma oħra li kienet komuni, probabbli għadha xi ftit insomma fejn ikun hemm it-tfal żgħar. Kienu jgħidulek ejja bil-qeda u f'ħoġri. Importanti, anki it-tieqa jkollha l-ħoġor ta' tieqa wkoll. Imma din li tiġi bil-qeda f'ħoġri kienet komuni ħafna. Issa, meta ngħidu ħarġu n-nies biħġarhom, ibqgħu fuq kliemi li l-ħaġar u l-ġebel m'għandux xaqsam xejn, laqqas il-kmamar m'għandhomx xaqsmu sewa. Mela, meta in-nies dari x'kien ikollhom fiħġarhom, jiġifieri meta ma kienx hawn daw is-siġijiet ta' trabi u l-pushchairs, sewa ħafna nisa li kien ikollhom it-trabi tad-dirajn, infatti jekk tarbija tad-dirajn kienet tingħat ħafna. F'dirajhom u f'ħoġorhom kienu jkunu it-trabi sewa. Tkun okkażjoni li n-nisa tad-dar speċjalment ma jkunux jissapportu li jibqgħu ġewwa u ma jħorġux barra biex jaraw daqs waħda l-briju tal-festa mqar biex jaraw il-vara ħirġa pereżempju, għalkemm kien ikun aħjar li hawn kieku baqgħu id-dar
ifisqu, jirreddaw u jiblu il-ħrieqi milli ħarġu bitrabi f'idhom għax dak iż-żmien ma kellhomx prems mhux hekk. U allura kienet xena komuni qabel li malli tibda tfaqqal musketterija kulħadd jibda jibki u jixer sewa. U hemm anki l-għanja toħodniex il-festa miegħek għax nibża mill-isparar, pereżempju. Ma l-punt u illi għall-festa ħafna nies, ħafna nisa kienu joħorġu biħeġġarhom. Anki dak li jridu jġorru magħhom f'derehom għax waħdu ma kienx jimxi. Issa biex ikollok stampa quddiemek ta' kif jiġru dawn l-affarijiet ukoll minn barra fil-festa. Jekk iddoq in-nafra, pereżempju, in-nafra kienet sinjal b'xi mod li kienet tarraf in-nies illi daħlu t-torok, pereżempju xi in-nies kienu ikollhom ukoll joħorġu biħġarhom sewwa. Nistgħu naraw illum anki videos ta' okkażjonijiet meta xi nies jiġu ordinati biex jitilqu minn djarhom jew pajjiżhom, pereżempju, u tarahom kulħadd iġorr xi ħadd fil-karretta jew kellha trabi f'idejhom jew ġebdu tfal warahom sewa. Dik jiġifieri li ħareġ kulħadd anki min kien daqsxejn waħda skomdu għalih biex joħroġ għaliex kellu it-tabijiet xi ħsieb sewa kien ħareġ kulħadd. Dik hija l-espressjoni, it-tifsira vera tal-espressjoni ħarġu n-nies biħġarhom. Anki d-dizzjonarju tagħna jgħidilna li ħġar tfisser il-plural ta' ħoġor. Tgħid li mhux ħarġu n-nies b'ħoġorhom, le, għax ħoġorhom ma tagħmilx l-istess. Hemm ħafna nies involuti u mhux persuna waħda biss ħarġet b'ħoġora, imma n-nies ħarġu biħġarhom. Ħarġu iġorru dawk il-persuni li ma kinux kapaċi jimxu waħedhom. Kulħadd ħareġ. Id-djar dbatlu minn kulħadd. Sajfija daqet moda Fit-tieni parti tal-programm ukoll se nitkellmu fuq kelma li għandha t-tifsira ta' nies u din hija l-kelma ġnus. Il-kelma ġens tiġbor komunitajiet ta' nies differenti. Ngħidu aħna gruppi etniċi differenti, l-ispeċi umana jew in-nazzjonijiet. Fil-grammatika mbagħad il-kelma ġens tirreferi jekk aħniex nitkellmu fuq il-maskil jew fil-femminil. Pereżempju l-kelma flokk huwa ta' ġens maskil, waqt li qmis hija ta' ġens femminil. Għalaqna l-introduzzjoni b'espressjonijiet marbutin mal-kelma nies li jintrabtu mal-karattru tal-bniedem u jġorru tifsira pożittiva. Ippermettuli issa nsemmi oħrajn. Din id-darba b'konnotazzjoni aktar negattiva. Jekk xi ħadd ma jkunx ta' quddiem in-nies, jew mhux tajjeb biex jagħmilha man-nies, sinjal li ma jkunx preżentabbli, ikun bla manjieri u wisq probabbli jġelek tistħi meta tkun fil-kumpanija tiegħu. Jekk xi ħadd ma jkollux min-nies, sinjal li jkun qisu bodbot, pastas u bla etikett. Hemm imbagħad min iħobb jilħaq salih bin-nies. Jiġifieri jindaħal fejn ma jesawx, fejn mhux tiegħu. Ngħidu aħna fil-ħajja privata ta' ħaddieħor li m'għandix tikkonċernah. Laqgħet insemmu l-ġnus u n-nies. Interessanti wkoll nidħlu ftit fid-diskors li spiss nisimgħu fil-politika. Mhux l-ewwel darba li xi politikant tisimgħu jgħid kemm hu kruċjali li l-politiċi jkunu viċin in-nies, jew li lan tagħhom meta jservu fil-politika jkun li jagħmlu politika tan-nies kif ukoll politika man-nies. Il-politikanti flimkien man nies ta' ċerta stoffa ma jgħixux f'bozza u jagħmluha man-nies u jħabbtu wiċċhom man-nies. U ngħiduha kif inhi. Min ġieli nqabad f'xi xamma ta' korruzzjoni u jkun daħħal l-eluf fil-but, jaf ikun sar nies, jekk qabel ma jkollu kważi xejn. Intom li qed tarawna, ġieli jettu fuq in-nies jew minn wara n-nies. U jekk tkun trid minn għand ħaddieħor, ġieli seffaqt wiċċek man-nies. U meta tagħmel biċċa xogħol, tagħmilha għalik jew għalajn in-nies. Tlaq nissa nisimgħu lil Arnold Kassola. Inħallu f'idejkom biex tiġġudikaw jekk ħariġniex ta' nies jew le. Sajfija daqet moda Kelma oħra li għandna fil-sintana hija l-kelma fil-plural ġnus li nisimgħuha ħafna anki fix-xandir, meta nisimgħu it-televiżjoni jew xi radju għax tissemma ħafna il-ġnus maquda. Issa, fil-perċezzjoni popolari, il-kelma ġnus tinstema bħala kelma ta' nisel semitiku. Ħafna jaħsbu li hija ġejja mill-sin semitiku jew mill-arbi, eccetera. Tantu hekk li anki fil-politika Maltija il-kelma ġnus ġieli imbidlet mal-kelma nazzjon jew nazzjonijiet. Allura
U din konna naraw anki fl-alternanza ta' gvernijiet, per eżempju, bej gvernijiet laburisti u gvernijiet nazzjonalisti, kien ikun hemm differenza mis-snin 60 il-qoddim. Il-nazzjonalisti ġeneralment li tradizzjonalment huma aktar marbuti mar-Rumanz u mal-Italja fis-seklu 19 jgħidu in-Nazzjonijiet Uniti. Kif kien jitla gvern laburista, kienet tinqaleb għal ġnus maquda mill-lum għal-għada. Kważi hemm ħaġa ideoloġika marbuta mal-kelma, waħna mhux Taljana imma aktar semitika. U mill-ġdid terġa' tinqaleb meta jerġa' jinqaleb il-gvern. Issa, ir-realtà tal-fatti hi li ġnus hija kelma ta' nisem Latin. Hija l-plural tal-Latin gens gentis. Jiġifieri gens ukoll. Ora gens huma n-nies. U dan juri wkoll id-duttilità, l-flessibilità tal-ilsien Malti, l-isbuħija wkoll li għandu l-ilsien li jirnexxielu jieħu kelma ta' nisel Taljana. F'dan il-każ gens imma nistgħu naraw anki versi, pereżempju. Vers jew lupu. U mbagħad fil-plural ikollu il-plural fratt, il-plural miksur, arbi. Allura vers isir ukoll vrus, pereżempju, lupu ma jsirx lupi bil-Malti, imma jsir il-pup. U hawnhekk għandna ġens li jsir ġnus. All right? U allura qed naraw illum qed nużaw naħseb wasalna għal dan il-kompromess nazzjonali li ngħidu in-Nazzjonijiet Uniti. Jidhirli li llum qed intuża normalment hekk. Forsi l-kunċett ta' ġens mhuwiex eżattament marbut dejjem mal-kunċett ta' nazzjonalità. Il-kunċett ta' ġens huwa aktar marbut kważi mal-kunċett ta' razza, almenu kif nara jien. Però hija llum kelma li nużaw ħafna u hija kelma allura antikissima il-kelma ġens u hija waħda mill-eqdem kliem allura li għandna fil-vokabolarju fil-lessiku tal-ilsien Malti. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajf